Ariana McCarthy għandha 19-il sena. Is-sena li għaddiet ipparteċipat lokalment fl-Olimpjadi tal-Lingwistika, waħda mit-12 l-Olimpjadi Internazzjonali tax-Xjenza. Hija kienet parti mit-tim rebbieħ u ntgħażlet flimkien ma' grupp ta' studenti biex jikkompetu fi Brażilja, il-Brażil. Din is-sena qed tgħin lill-istudenti jagħmlu l-istess. My experience has been amazing. I mean, I've had so much fun participating locally and internationally. I mean, I love linguistics and languages, but I especially love the fact that students from all backgrounds and all fields can find something that they love about the Linguistics Olympiad. Għat-tielet sena konsekuttiva Malta se tospita l-Olimpjadi tal-Lingwistika. Din hija kompetizzjoni għall-istudenti ta' Sixth Form, kemm individwalment u anke bħala tim. Max Borch Milton, li qed jipparteċipa għall-ewwel darba, spjega li l-problemi huma bbażati fuq il-lingwa fejn wieħed irid jiskopri kif se jitraduċi l-lingwa għall-Ingliż. Tgħaddi ħafna possibiltajiet u tanalizza x'qed taħdem. Ovvjament ix-xogħol li għamilt tat-tim hemm ħafna għall-individwali għax stajt ukoll nikteb x'qed naħseb mhux biss naħsibha. Il-professur Alexandra Vella li tieħu ħsieb il-proġett qalet li għal din is-sena hemm total ta' 34 parteċipant. Qalet li fl-2024 permezz ta' fondi mogħtija mill-Ministeru tal-Edukazzjoni tim Malti parteċipa barra minn Malta għall-ewwel darba. L-ewwel sena kellna 18 student minn 3 skejjel, it-tieni sena kellna 24 student minn 6 skejjel u dis-sena kellna 34 student minn 7 skejjel. Il-professur Vella qalet li f'Lulju ir-rebbieħa Maltin se jitilgħu jikkompetu f'Taipei, it-Taiwan. Qalet li hemm pjanijiet biex is-sena d-dieħla jiġi estiż għas-Sixth Form ta' Għawdex ukoll.